Waqt laqgħa ta' diskussjoni organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti kien trattat is-suġġett tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Waqt din il-laqgħa ingħad li jekk mhux ser tiżdied ir-rata ta' twelid f'Pajjizna, ser ikun hemm bżonn li tiżdied ir-rata tal-irtirar. Ir-rata ta' parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol tista' tiżdied jekk jiżdiedu l-inċentivi għan-nisa. Waħda minn dawn l-inċentivi huma żieda fil-maternity u l-paternity leave. Min studji jirriżulta li jekk ikun hemm żieda fil-maternity leave f'Pajjiżna tiżdied ir-rata tan-nisa li jidhlu fid-dinja tax-xogħol b'9%. Matul id-diskussjoni kien hemm qbil dwar kif il-kwoti fil-politika lokali mmirati sabiex jinċentivaw in-nisa qed iħallu riżultati pożittivi. F'din id-diskussjoni ħadu sehem id-deputati Laburista Helena Dalli u Marlin Pulicino, Claudetta Bella Baldacchino u Aaron Farrugia li għamel preżentazzjoni fuq studju li ħejja l-Europarlamentari Edward Cicluna fuq il-benefiċċji tal-maternity leave.